Fil-ġimgħat li għaddew il-Parlament approva mozzjoni mresqa mill-Oppożizzjoni Laburista li talbet għar-riżenja tar-Rappreżentant Permanenti ta' Malta għall-Unjoni Ewropea Richard Kakija Caruana. F'diskors nhar il-ġimgħa, id-deputat mexxej Laburista Angelo Farrugia żvela s-saħħa li għandu Kakija Caruana fil-Gvern ta' Gonzipien minkejja li l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż sfiduċjatu. U waqt li aħna qegħdin fil-Parlament niddiskutu u niddeċiedu illi dan m'għandux jibqa' ambaxxatur, dan l-istess Richard Kakija Caruana imorru qudiemu membri tal-ġudikatura imħalfin biex jgħidu isma' taħseb jien tajjeb biex nitla' mħallef Lussemburgu u jgħidulhom issa nara. Angelo Farrugia qal li l-kummenti li saru fl-aħħar jiem taw xifmu li Kakija Caruana huwa indispensabbli għal Gonzipien. Għal-Partit Laburista kulħadd huwa indispensabbli u mhux biss persuna waħda li tħaddem il-magna elettorali nazzjonalista. Angelo Farrugia fakkar ukoll kif il-Prim Ministru Lorenz Gonzi iddeskriva t-tneħħija ta' Kakija Caruana bħala mument terribbli u ma kellux l-istess kliem dwar tant mumenti diffiċli li ħabba twiċċu magħhom il-poplu Malti u għawċi kemm ilu hu Prim Ministru. Bħal ħaddiema tal-Gow tal-Air Malta li nataw assigurazzjoni fuq xogħolhom u saru jafu li tilfuh. Bħal istudenti li kienu weda xogħol fi Smart City u baqgħu jirreġistraw. U bħal meta il-Prim Ministru talab is-sakrifiċċji iżda huwa u sħabu ħadu 500 euro żieda. Angelo Farrugia tkellem ukoll dwar kif l-awditur tal-MEPA sab li ċ-ċermen tal-MEPA Austin Walker wettaq inġustizzja gravi u diskriminazzjoni fuq bażi ta' twemmin politiku u ta' orjentazzjoni sesswali fl-ingaġġ ta' Petra Bianchi bħala uffiċjal qoli tal-MEPA. Din hija ħaġa li l-Partit Laburista ma jagħmel qatt. Anzi, qed ikun il-moviment li jilqa' fih danu l daw kollha ta' rieda tajba u li għandhom bħala priorità il-ġid tal-pajjiż kollu.